Jina u r-raġel qed nippjanaw li jkollna tarbija, però bil-problemi kbar li għandi fl-istonku qed inħossni li jaqtaw li qalbi għad-9 xhur ta' tqala. Huwa possibbli li inti ġambati b'dal kundizzjonijiet ikolli tqala aktar diffiċli. Iva, jekk il-mara tbati b'xi kondizzjoni kronika, pereżempju celiac disease pereżempju, din ovvjament xi ftit jew wisq ħadd affettwa fit-tqala għaliex tinsiex li inti kull ma tiekol ħajgħaddi mill-istonku, ġifieri jekk inti pereżempju ġismek ma jassorbix pereżempju l-ħadid, ħanajtek se jkollok defiċjenza ta' ħadid. U jekk għandek defiċjenza inutli tieħu xi vitamini għaliex xorta ġismek mhux se jassorbih. Però nafu li l-irritable bowel as such ma tikkawżax problemi, ġifieri l-absorption tan-nutrijenti xorta ħadd tkun. U nafu kemm importanti li l-mara tieħu dieta varjata fit-tqala biex ikollha nutrijenti kollha meħtieġa għat-tarbija. Diġà tkellimna fi programmi oħra dwar is-sintomi tal-problemi fl-istonku. Dawn is-sintomi jitfaċċaw f'perjodi differenti u saħansitra anke l-intensità tkun differenti. Imma għaliex f'ċertu ġranet wieħed iħossu ġieħ u fi ġranet oħra ma jħoss xejn. Mela f'ċertu ġranet is-sintomi jkunu iktar qawwin għax inti mhux dejjem tiġik ġurnata tajba. Anka min ibbajbatix bl-irritable bowel syndrome ta' jkollu ċertu ġranet fejn ikollu ġieħ ta' stonku, diffikultà biex forsi jipporga, affarijiet komuni, wieħed irid jidra, qisu jkun tabib tiegħu innifsu. Nafu kemm importanti li tixrob ħafna ilma u biex inti dejjem tmexxi u li tiekol affarijiet li huma tajbin. Pereżempju, jekk tiekol ħafna ħobs u għaġin u affarijiet li ma fihomx fiber, dawn naturalment se jwaslu għal xi constipation. Allura, day to day inti ħajkollok sintomi skont xkilt u anke jekk toqgħod attenta xorta se jkollok dik il-ġurnata li mmulaw fejn ma tħossokx tajba ħafna. Però ovvjament id-dieta għandha rwol importanti fis-sintomi. Tajjeb li nifhmu x'ikun qed jiġri eżattament. Id-dawra tal-imsaren hija kollha magħmula minn muskoli li dawn jaħdmu bla waqfien biex jipproċessaw l-ikel. Jista' jkun iżda li l-moviment ta' dawn il-muskoli jsir b'ritmu aktar maġġel milli suppost. Huwa dan li jikkawża l-uġigħ fl-istonku. Fil-każ ta' nisa tqal iżda, tista' tkun it-tqala stess li twassal għall-iżvilupp ta' problemi simili. Ara, fit-tqala mhux suppost ikollok problemi li ma kellekx qabel ħanajtik. Ġifieri min ma jbatix bl-irritable bowel qabel it-tqala mhux se jbati biha wara. U viċi versa min ibati biha qabel se jbati biha wara. Ovvjament, issa, però fit-tqala as-saċ jistgħu joħorġu problemi bħal ħruq ta' stonku li jista' jkun li dik il-mara tibqa' tbati biha ftit wara, speċjalment jekk ma titlifx il-pis żejjed li tkun tellat waqt it-tqala. Nafu wkoll li komuni ħafna fit-tqala li joħorġu l-morliti u l-fissures. U dawk jista' jkun li jippersistu għal xi żmien anke wara tqala. Speċjalment ukoll jekk pereżempju mara jkollha tqala fuq oħra mbagħad. Iktar hemm ċans. Nafu li hemm rabta bejn l-uġigħ fl-istonku, l-istress u l-ansjetà. Iżda r-riċerkaturi ma jaqblux bejniethom fuq liema jitfaċċa l-ewwel. Jekk hux l-uġigħ jikkawża l-istress jew inkella l-istress li jwassal għall-uġigħ. Biex intaffu żgur iż-żewġ problemi, irridu nagħmlu dawn it-tliet affarijiet: eżerċizzju regolari, dieta bilanċjata u rqat kemm suppost. Tikka aktar fuq saħħtek. L-Assoċjazzjoni Dinjija tas-Saħħa ippubblikat l-aqwa 10 ġrajiet li waslu għal rivoluzzjoni fil-qasam tas-saħħa relatat mal-mara. Fil-programm tal-lum se nsemmu 5 minnhom. Is-snin 50 u 60 kienu snin li fihom tfaċċaw l-ewwel forom ta' kontraċezzjoni li għenu biex mhux biss ikun hemm kontroll fin-numru ta' twelid, iżda wkoll biex ikun evitat ħafna tixrid ta' mart assoċjat mas-sess. L-aċċess għall-edukazzjoni wkoll għen biex ikun hemm titjib fis-saħħa tal-mara, fosthom tnaqqis fir-rata tal-fertilità, kif ukoll edukazzjoni għall-mara waqt ix-xhur ta' tqala. Ir-rivoluzzjoni fit-teknoloġija għenet biex ikun żviluppat apparat li jgħin biex ċertu mart jiġi identifikat malajr. Fost dawn pereżempju nsemmu magni għat-testijiet tal-kanċer tas-sider
u magni li jkejlu d-densità tal-għadam. L-iżvilupp fid-drittijiet tan-nisa għen biex il-mara ikollha aktar sem u leħen f'deċiżjonijiet li jitrattaw is-saħħa tagħha. Madwar 100 sena ilu s-saħħa tal-mara kienet kalkulata biss ma' kemm seta' jkollha tfal u kemm setet twassal tqala sal-aħħar. Illum il-ġurnata, is-saħħa tal-mara qiegħda fuq l-istess binarju bħal dik tal-irġiel u l-investiment fir-riċerka huwa l-istess. Tikka aktar fuq saħħtek għada.